Illum naqralkom storja divertenti ħafna, storja li jisima It-Tinda mill-ktieb Il-Pinna Msaħra tan-Nannu u stejjer oħra, kitba ta' Mary Louise Ellul. Il-ġirien ma kienux mill-ħelwin, dejjem b'xi argument bla sens magħhom, kienu nies puliti tal-ġlek u l-ingravata. Il-mara kienet titla' fuq il-bejt blibsa mill-isbaħ biex tonxor il-ħwejjeġ u Mart ċikku tiġi taqgħu tqum xi tkun libsa. Lil ċikku kienet taqbiżlu malajr allura kien jevitom. Daw il-ġirien kellhom satellita, bnadar tal-festa u fustun fuq il-bejt. Ma ninsewx il-pannelli solari, it-tank enormi tal-ilma, barbecue tal-ġebel f'kantuniera u siġra tal-banana n-naħa l-oħra. Għandhom ukoll fjuri mill-isbaħ, funtana u fuq in-naħa ta' wara tinda bluna biex tilqa' mir-raġġi tax-xemx waqt li s-sinjura tkun qed tonxor il-ħwejjeġ. ċikku ma tantx kien jinqela biex imittidu għax-xogħol, imma biex jikkuntenta lil martu kien dejjem jgħidilha Iva, ħalli fidi, u d-gergir kien jieqaf ħesrem. Għall-erbieħ ħasra kif ħadit li rasi ta' spiss l-issem minn taħt l-ilsien. Kella bżonn tinda fuq il-bejt biex tnaqqas mill-qilla tax-xemx u tkun tista' tonxor bil-kwiet għad-dell. Bħal dik li għandhom il-ġirien qaltlu moħħu mar fit-tinda l-ħadra, dik komuni taqta' kemm trid u l-irħas. Dik ġejja tafx. Ġabilha skuża li mhux se jġibu aktar mill-bluna. Kejjel il-bejt kollu u xtarat minn kanen tal-ħadid biex iwaħħalhom mal-appoġġ. Ix-xogħol ma ħabtu xejn u għall-ewwel darba ħab pjaċir jaħdem, kollha ġew puliti, kines it-trab u għaddabbar mill-ilma, issa kemm jixtri t-tinda l-ħadra u jorbotha mal-kanen. Marta tajtx kemm ferħet x'inrat il-kanen il-mwaħlin puliti u kullimkien nadif. Isa ħejċik kemm sirt kapaċi, tassew ġew sura ta' nies mhux bħal l-aħħar biċċa xogħol li għamiltli kollox ta' kafkaf, qaltlu Martu bid-daħka. Xogħol ta' kiesa għamiltlek Marta, isbaħ minn tal-ġirien ġew, għalila bil-ksuħat ċikku, faqqetlu bewsa fuq xoftu u niżlet kompli s-sajjar għall-ikla ta' flaxija. Kuntent li ċikku tagħha kien għamel xogħol aħjar minn tal-ġirien. F'nofs il-lejl però għam rieħ qawwi u rid jaqla kull memm. Instabtet it-tieqa ta' kamrithom u għamu maħsudin. Il-marelli kemm qed jonfoħ il-lejla x'kull waħda, qalet maħsuda Marta. ċikk mhux aħjar titla tiċċekkja t-tinda u tara li kollox sew, staqsietu għajjina mejta. Fil-waqt li reġgħet instabtet fis-sodda u ċikku tela hekk kif kien bil-piġama fuq il-bejt. ċikku ma kellux moħħu jilħaqlu, imma dak il-ħin beda jaħseb u jara fejn marret din l-imbierka tinda tagħhom. Fejn bla waqt jara hemm imgeżvra u mgerfxa mas-siġar tal-banana, mat-tinda tal-ġirien, maqda mal-bnadar, u ma kienx jaf x'ħajaqbad jagħmel. Ġab l-imqas taż-żabbra, qabeż għal fuq il-bejt l-ieħor u bit-torċ fit waħda u bl-imqas fl-oħra beża jaqta' l-ħabel li jaqgħad mal-bnadar. Kienu tal-istess ħxuna, l-istess samla u l-istess kulur u ma rridx is-sogra jaqtalu l-bnadar. Oqda waħda kienu. Mexa lejn in-naħa tas-siġar tal-banana, hemmhekk kienet taqdet ukoll lejn in-naħa ta' fuq u ma setax ilaħħaq. Mexa lejn it-tinda tagħhom u l-istess ġara taqdet man-naħa ta' fuq u ma setax jilħaqha. Il-marelli ta' tinda x'kien se jagħmel issa? U għamilha u vera għamilha xina u naqra qed nara l-ispirtu, qed nara s-sufarini, qed nara n-nirien fuq il-bejt tagħhom u tal-ġirien. Lele, ħalluni ħankompli naqra.